Beda x-xogħol fuq is-sit li minnu sa tibda topera l-ewwel kumpanija tal-IT Fawdex. Il-kumpanija Arestu se tinvesti miljun euro fi żvilupp ta' apparat, sistemi ta' sigurtà tal-aqwa livelli internazzjonali u se tipprovdi servizzi 24 siegħa kuljum. Primarjament l-Arestu tipprovdi servizzi fil-maniġjar tas-sistema ta' kart finanzjarji u servizzi oħra. Wara żjara fuq is-sit magħżula l-Arestu fix-Xewkija, il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Mario Xkembri tkellem dwar l-għażla ta' Għawdex. Fil-strateġija hija li Għawdex tkun center ta' excellence bħalma huwa il-Mosta li nagħtu training lil ħaddiema tagħna ġabdejna fil-fatt nimpjegaw Għawċin biex meta niftu f'nofs is-sena d-dieħla nkun nistgħu nġibu hawnhekk u nibdew naħdmu mill-ewwel. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refolo li wkoll żar ix-xogħol li għaddej spjega kif permezz ta' dan l-investiment se jinħolqu 50 impjieg ġdid tul 3 snin li ġejjin. Impjiegi li mistennija jirdoppjaw tul is-snin ta' wara huma fuq bażi professjonali, teknika u amministrattiva. Il-Ministru Refolo qal li dan huwa impenn ċar minn din l-amministrazzjoni biex Fawdex isir aktar investiment privat. Però naħseb illi bil-mod kif mexjin, bil-mod illi qegħdin nattiraw dan l-investiment. Investiment illi wara kollox juri il-fiduċja illi kumpaniji bħal Arestu għandhom fil-bżolija tal-ħaddimawċ. Naħseb dan il-mod aħna qegħdin on the right track illi nattiraw investiment u investiment tajjeb u għaqli lejn il-Gżira Għawċija. Refolo rimarka kif l-uniku kumpanija tal-IT li qatt kien hemm Għawdex kienet Braivark Limited li eventwalment fallit. Kulħadd jaf l-istorja tal-Gżira Għawċija illi l-Gvern preċedenti qatt ma rnexxielu jattira investiment barrani dirett lejn il-Gżira Għawċija u l-unika kumpanija li ġab kienet kumpanija illi l-istorja tagħha kulħadd jaf ġara u kif falliet. Ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni mistennija jkunu lesti sal-aħħar ta' Jannar li ġej u l-kumpanija se tibda topera mix-Xewkija fis-sajf.